Fl-aħħar sigħat komplew l-investigazzjonijiet min-naħa tal-Pulizija dwar is-sejba ta' ammont kbir ta' munizzjon f'Marsa Xlokk nhar il-ġimgħa. Kien One News li rrapporta kif il-Pulizija wafqu van li kien sejjer lejn Marsa Xlokk b'50,000 skartoġġ li jinstabu f'20 kaxxa. Il-van twaqqaf għal ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar mill-Pulizija mill-iskwadra tal-mobile b'sit il-van jiġi arrestat u meħud id-depo tal-Pulizija. Il-Pulizija qalet li brabta mal-każ twafqet lanċa tas-sajt fil-port ta' Marsa Xlokk. Min aktar stħarriġ li jagħmel One News jirriżulta illi l-lanċa blisem Padre Pio II twafqet fil-bokka tal-port ta' Marsa Xlokk qrib il-Port Ħieles. Fuq din il-lanċa kien hemm ekwipaġġ ta' barranin. Il-lanċa twafqet mill-Pulizija ta' taqsima tal-Administrative Law Enforcement u ġiet skortata lejn il-mol ta' Marsa Xlokk. Il-Pulizija għandha informazzjoni illi l-lanċa kienet dieħla Marsa Xlokk sabiex fuqha jitpoġġew l-iskrataġġ sabiex matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt issalpa lejn il-Libja. Il-Pulizija timxi fuq teżi illi l-munizzjon kien se jittieħed bil-kutrabandu lejn il-Libja sabiex jintuża minn persuni fil-Libja mhux esklus għas-soldati Libjani. Brabta ma' dan il-każ ġew arrestati 3 Maltin u Eġizzjan allegatament il-koll magħrufin mal-Pulizija fiċ-ċirku tal-kutrabandu fejn mhux qed ikun esklus li dak li seħħ il-ġimgħa wara nofsinhar huwa marbut ukoll mal-kutrabandu ta' diesel bejn il-Libja u Malta. Fl-aħħar ġimgħat ġew irrapportati diversi każijiet ta' bastimenti li nqabdu mill-awtoritajiet Libjani iġorru diesel tal-kutrabandu lejn Malta. Dan minn barra mill-inqas żewġ każijiet ta' bastimenti li nqabdu mill-awtoritajiet Maltin b'diesel tal-kutrabandu mal-wasla tagħhom Malta mill-Libja.